il-jum ta' wara l-miliet. Il-festa ta' San Stefanu jew Boxing Day hija festa li tiġi ċelebrata f'numru ta' pajjiżi, fosthom l-Ingilterra, Wales, il-Kanada, l-Awstrija u anka l-Afrika ta' Isfel, għalkemm fl-Istati Uniti qatt ma kienet popolari bħala festa. Iżda wieħed jistaqsi kif oriġina l-isem Boxing Day. Bosta jgħidu li l-isem oriġina minn żmien ir-Reġina Vittorja, fejn dawk sinjuri kienu jagħtu lis-sefturi tagħhom u lill-foqra numru ta' rigali li kienu jkunu ippakjati f'kaxxi. Minnaħa l-oħra dawn is-sefturi kienu jgawdu minn ġurnata franka u kienu jieħdu dawn il-kaxxi bir-rigali lill-familji tagħhom. Oħrajn jgħidu li l-isem Boxing Day ġie inspirat mill-kaxxi li n-numru ta' ħaddiema kienu jingħataw mingħand l-imgħallem tagħhom, għalkemm hemm uħud li jgħidu li l-oriġini tal-isem ġie inspirat mill-kaxxi li kienu jitħallew f'numru ta' knejjes biex jinġabru donazzjonijiet għal dawk inqas fortunati. Kaxxi li kienu jinfetħu fil-jum tal-miliet, pero kienu jitqasmu l-għada. Waqt li dawn il-kaxxi illum il-ġurnata ma għadhomx daqshekk popolari, numru ta' knejjes għadhom jitolbu għal xiekel u affarijiet oħra tal-ħwejjeġ sabiex jitqasmu l-għada tal-miliet. Bosta jqattaw din il-festa flimkien mal-familji tagħhom f'atmosfera rilassanti u fost l-ikel tradizzjonali abbinat ma' din il-ġurnata insibu perżut moħmi, pudini u l-famużi minn Spice u anka ħobs bil-biċċiet tad-dundjan. Kif ġeneralment l-ikla ta' dan il-jum kienet tinkludi bosta fdalijiet tal-ikel mill-ġurnata ta' qabel. Intant fir-Renju Unit hemm dawk li jiċċelebraw il-festa ta' Boxing Day billi jsegwu varjetà ta' sport, fosthom żwiemel, rugby kif ukoll logħob tal-futbol. Interessanti l-fatt li sa snin 50 fil-jum tal-miliet kien ikun hemm bosta partiti tal-futbol, għalkemm dawn eventwalment kienu twaqfu għal kollox u ġew trasferiti għall-għada tal-miliet.